Malta hija kommessa li tħaddan il-prinċipji ta' politika ambjentali fit tfassil tal-pjan tal-gvern. Tantu hekk li l-ftehim iffirmat bejn Shanghai Electric Power u l-Ene Malta witta triq twaqqif ta' kumpanija ġdida li tiġġenera enerġija nadifa. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jindirizza l-Eco Forum Global Conference f'Kuyang iċ-Ċina. Konferenza li laqqet mexxejja politiċi, nies ta' negozju u akademiċi biex jiddiskutu l-ambjent, l-enerġija u l-effetti fuq l-ekonomija. Permezz ta' dan il-proġett li ser isir bisħab maċ-Ċina huwa mistenni li fi żmien 3 snin ikunu ġenerati 600 megawatt ta' enerġija mix-xemx u mir-riħ kuljum. Dan l-ammont ta' enerġija huwa biżżejjed biex jaqdi l-bżonnijiet ta' popolazzjoni ta' kważi 900,000 ruħ. Bħalissa hemm aktar minn 30 proġett potenzjali madwar l-Ewropa f'dan il-qasam u x-xogħol mistenni jibda fl-aħħar ta' din is-sena. Joseph Muscat sostna li l-mixja lejn inklużjoni ta' politika ambjentali tħalli effetti pożittivi sabiex l-ekonomija ta' pajjiż terġa' tissaħħaħ. Xhieda ta' dan huma l-postijiet tax-xogħol maħluqa fil-qasam tal-ambjent fil-perjodu ta' riċessjoni u appella għal sforz kollettiv sabiex jinelbu l-isfidi ambjentali li qed taffaċċa d-dinja. Dwar il-laqgħa tal-Commonwealth li pajjiżna ser jospita fi żmien li ġej il-Prim Ministru stqarr li Malta tista' tilab rwol importanti fil-ħolqien ta' relazzjonijiet ta' kooperazzjoni bejn iċ-Ċina, l-Ewropa u l-membri tal-Commonwealth f'dan il-qasam. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm l-eks Prim Ministru tal-Awstralja Kevin Rudd u kif ukoll l-eks Deputat Prim Ministru tal-Ingilterra John Prescott.